Jem nieħdu parir mediku fejn hemm bżonn. Fil-ħin li tiekol, pereżempju, mill-nofsinhar sa 8 ta' filgħaxija, x'tip ta' ikel tista' tiekol kienet mistoqsija li bagħtitilna waħda fuq il-paġna tagħna. X'tip ta' ikel tista' tiekol, x'ma tistax tiekol u kemm bil-kwantità? Mela, kemm bil-kwantità dak huwa xogħol ta' nutritionist u dietitian skont l-individu. Tajjeb dik l-ewwel net. It-tieni net, affarijiet li jaqblu fuqhom kważi kull ejja nsejħula dieta li teżisti li rridu neliminaw jew innaqsu drastikament it-zokkor. It-zokkor mhux ta' mal-kafe biss, it-zokkor ta' fuq id-donut, it-zokkor li mhux jidher fid-deżerti, it-zokkor tal-cocktails. Da bil-Malti, Silvio, ma jagħtina l-ebda ġid. Laqqas biss jimlina. Ġieli taf inti, tgħid ħadd frotta, tnejn intlejt. Tixrob kemm tixrob zokkor. Tiekol ġieli kemm tiekol donuts. Ħanivvinta ħanaqbad ma' donuts illum. Kważi qastintela. Trid tkun skużi l-Malti jiddardart biex tieqaf tieklu għax istax m'għamlikx. Hemm min jgħidlek ma kienx donut li ħadd, qabadni aptita iktar ġuħ flok ma qatal il-ġuħ. U sfortunatament, jiddispjaċini ngħidha ma hija l-verità, iċ-ċereali. Dak li tant ġew imbombardjati l-ġenituri u t-tfal, ibda il-ġurnata biċ-ċereali. Jagħmluhom xi pupu hello. Minn ta' dak irrid ara, biex noqgħodx insemmi ismijiet, għax daw fuq il-kaxxa fuq il-pakkett, anke jekk tieħu t-tifel miegħek supermarket, dak irrid illum dak irrid. Jagħmluhom apposta biex ħajru tfal. Fil-verità dawk iċ-ċereali l-aktar li qed jagħtuna fil-maġġoranza tagħhom ta' mhux kollha mal-maġġoranza zokkor. U dak it-tifel illi forsi beda l-ġurnata bit-zokkor, programmajnilu ġismu biex jibqa' jkun irid aktar zokkor matul il-ġurnata. Dik l-ironija tal-ħajja, Silvio. Illi kif tibda l-ġurnata. Hawn ċereali bla zokkor. Hawn ċereali bla zokkor u ma sax insemmu hawnhekk. Tajjeb imma jeżistu. Però noqogħdu ħafna attenti għax fil-maġġoranza mhumiex ideali. Fir-realtà jekk nistgħu aħna kif qed ngħidu insumu tajjeb fil-bidu speċjalment aħna l-adulti, dejjem ħajjejna wkoll, jekk it-tfal irridu ntuhom xi ħaġa filgħodu, jekk nixtiequ ntuhom xi ħaġa filgħodu, l-ideali pereżempju stil Ingliż imma mingħajr it-salzett u l-baked beans. Pereżempju ngħidu ma nafx xi żewġ bajdiet għal mod tal-kelma, dak ideali xi ftit lews ma xi naqra yogurt, l-aħjar ikun yogurt Greek, tajjeb, għaliex? Għax il-yogurt Greek u l-lews pereżempju qed jagħtina xaħmijiet tajbin u proteini waqt li huma baxxi fit-zokkor. Mela bekk aħna programmajna l-ġisem, programmajna anke l-moħħ, Silvio, illi matul il-jum flok ma jibqa' bil-leblieba li jrid iktar zokkor għax ngħidwa kif inhi. Il-ġisem, Silvio, ma jkollux leblieba għall affarijiet normalment li mhux ħelwin. Ikollu leblieba għal ħelu, ikollu leblieba għal xaħmijiet bħal ngħidu aħna jien naf xi ħaġa kollha żejt, ikollu leblieba għal dak illi normalment ma jgħinix. Ma nafx inti, Silvio, skuża qed interrompik, imma naf ħafna nies jiena ma jgħidulix x'kilba għandi biex nieħu pereżempju ftit lews. Il-kilba tkun jew għal xi sigarett, jew għal xi drink, jew xi ċikkolata. Jew xi ċikkolata. Jekk ninnutaw il-kilba l-addiction dak li tant m'għandniex bżonn, normalment ikun għal affarijiet ħżiena. F'dak it-tmien sigħat x'jistgħu jieklu? Laħam ħut. Prosit. Mela, ħanibdew bil-kategoriji. Hemm dawk li jgħidulhom il-proteini. L-ideali nenfasizzaw normalment għax nitkellem ġenerali, Silvio, u ma tilħadd li jassumi dak li qed ngħid jgħod tal-kulħadd. Dejjem nitkellmu ma' nutritionist u ma' tabib tagħna fejn hemm bżonn. Number 1, proteini laħam abjad, mela nitkellmu fuq tiġiġ, forsi fnik, forsi pereżempju qed ngħidu xi vitella, tajjeb illi ma jkunux daqshekk aħmar skur għaliex għax min anke l-laħam aħmar fil-kwantità ma jagħmilux daqshekk ġejt, però hemm laħam aħmar illi jkun tajjeb ukoll mela qed nitkellmu fuq pereżempju xi ċanga, qed nitkellmu fuq il-beef tajjeb, għax il-beef dejjem ħawadni bil-Malti. Ma nafx jiġib li skużali, il-fittxu għara, dawari il-beef, insomma ħasabulu l-beef. Qed nitkellmu anke mbagħad fuq ħut, laħam abjad, sorry, ħut abjad, awrat, lampuki, is-salamun illi minkejja li huwa oli fix-xaħmijiet huma xaħmijiet tajbin, it-tonno illi aħjar ikun frisk milli jkun ġolanda, da kollox hekk fil-ħajja, ġifieri il-frisk huwa dejjem aħjar, tajjeb. Imma mbagħad anke kif ikollna l-għażla, isma' jiena m'għandix ċans noqgħod insajjar il-ħut u l-laħam kuljum. Aħjar imur għal tonno ġolanda milli mmur pereżempju għal xi ħaġa li hija kollha breadcrumbs.
minn daw illi tgħid imma da tiġiġ li qed niekol jenx qasandu tomata tiġiġ. Tajjeb biex ma qgħodx insemmi ditti, ma kulħadd jaf. Mela da jista' jkun li tfajt ġol mal-krojf ta' minuta, saret ta' malajr, ilha msajra minn jaf kemm, għandek expired date ma jispiċċa qatt u nippretendi li tajjeb għal saħħti. Meta nafu li l-frisk u n-natural huwa l-aħjar għal saħħitna. Ġifieri iktar muwa l-bot mill-frisk u min-natural huwa aħjar. Sa nimmaġa me qed isegwina u mhux dilettant tal-laħam jew veġitarjan ġaqliblu l-programm Silvio, ġejdara da x'qed jirrakkomandaw il-laħam u l-ħut. Nirrispetta l-opinjoni ta' ħafna nies illi anka jażlu li ma jeħdux laħam abjad laħam aħmar ħut, hemm alternattivi, hija polemika tremenda illi mhux ħanidħol fiha, hemm ħafna ġejt anka fil-laħam kif hemm żvantaġġi fil-laħam, hemm ġejt fil-ħxejjex kif hemm żvantaġġi fil-ħxejjex speċjalment minħabba pestiċidji, tajjeb. Allora dak li jkun kulħadd jagħmel l-għażla li jaħseb li l-aħjar għalih, però dejjem l-ewwel nieħdu tajjeb li tieħdu f'daw it-tmien sigħat. Ifhimni, mhux se ngħidlek li huwa l-aħjar għażla, mhux l-għażla laqqas. Jiġifieri llum anke huwa l-ingredjent li jħollu jorbot Silvio. Mela pereżempju għandek ħaġin li anke llum qed ikun magħmul mill-ħaxix. Pereżempju jiena tgħidx kemm qed nara nies li jagħmlu pizzets, pereżempju li bil-qiegħ ikollok inti ħaxix magħmula flok mill-laġina, dejjem aħjar, għax din nista' nsejħilha pizza jiena. Nista' tkun pizza illi norda minn x'imkien biż-żejt iqattar, jew pizza nagħmilha d-dar u nuża ingredjenti differenti. Xorta forma ta' pizza għandi, però l-ingredjent. Mela l-aħjar pereżempju aħna l-ġejjen tajjeb nevitawhom. Għaliex għax dak huwa proċessat, mhux naturali. Il-ħaxix huwa naturali, tgħid li hija ma doffi allura jien ma nikol xejn minn dawn l-affarijiet. Hemm ukollok illi ngħidu aħna pereżempju jiena sibt fil-għaxija ħriġt ma tal-familja. Il-ħadd wara nofsinhar, morna ħriġna żewġ koppji. Nista' jien niddevja naqra, invarja naqra għaliex le. Imma fil-maġġoranza assoluta, jekk irridu l-aqwa ġid għal saħħitna u għaliex le anke d-dera, irridu nażlu dak l-ikel li huwa l-aktar naturali, l-aktar li jgħinna għal saħħitna. Mistoqsija oħra li kelli fil-paġna tagħna ta' Facebook, persuna illi qal li jixtieq inaqqas iż-żaq. Sewwa. Dik x'irid jagħmel? L-ewwel pass ħanajdlu il-bażiku u l-ovvju, imma mhux daqshekk popolari, sfortunatament Silvio, li neliminaw it-sokkor u ħanerġa' nirrepeti għax differ importanti. It-sokkor fiex insibuh? Fis-soft drinks, fil-juices. Insibuh fil-donuts li tant naqbad magħhom illum. Insibuh pereżempju anka f'affarijiet li qas nindunaw li qegħdin hemm hemmhekk, bħal pereżempju meta aħna nasru ħafna frott. Huwa zokkor naturali. Imma dik il-larinġa, Silvio, l-ideali nikluha bħala larinġa. Mhux nasrula il-ġuż tagħha u nagħmlu xi sitt larinġiet bil-ġuż tagħhom biss għax il-fibra, il-fiber tal-larinġa nnifisha tal-felli qed ipatti għal fatt illi il-ġuż huwa zokkor waħdu. Mela il-fibra qisu jibbilanċja, jikkrea dan il-ġid, tajjeb biex l-effett ta' zokkor tal-ġuż ma jagħmilx effett ħażin, jikkrea bilanċ. Però meta aħna noħorġulu il-ġuż biss, tajjeb, issa again, aħjar nagħmel il-ġuż id-dar jiena stess, jekk nagħmel il-ġuż minn nixtri tal-pakkett, b'kull rispett lejn kulħadd għax huwa aktar naturali. Imma xorta huwa zokkor. Noqogħdu attenti kemm nieħdu minnhom dawn l-affarijiet. Jekk nistgħu neliminaw soft drinks, deserti, eċċetera, dik iż-żaq ħanaraw ħafna ġid, mhux għaddera biss. Silvio, ħafna nies jaħsbu jibżaw u nifhem ir-raġunament. Illi jiena tafal fej, pereżempju, naħseb li dak it-tali taħattak tal-qalb għax kien jiżen 100 kilo. Mhuwiex kemm jiżen l-aktar li jgħod, il-qisien. Iktar m'hemm distakk bej iż-żaq u l-ħibs, ġifieri iktar m'hemm kobor fiż-żaq komparat mal-kobor biex insemmu iktar madwar il-patata, iktar hemm riskju fost l-oħrajn ta' attakk tal-qalb. Tajjeb jiġifieri aħna ndunaw x'ħan nagħmlu biex dik iż-żaq ma tkunx kbira, fina l-irġiel jekk tinnota iktar tisma' birġiel illi sfortunatament hom xi attakk tal-qalb forsi anka barra minn fuqna ħallewna minħabba fekk milli tisma' b'nisa. Waħda mill-ikbar raġunijiet hi illi ħafna minna ix-xaħam l-aktar imurrilna fiż-żaq. Kruċjali. Il-birer. Tant assoċjati mal-irġieli ma naf li anka nisa joħduh. Fih ħafna zokkor li qastin forsi ma temux. Ma tgħidx kemm muħelu dan volja hemm birer illi tgħid kemm muħelu tajjeb u alkohol tgħid kemm muħelu. Jiġifieri jekk aħna innaqsu jew neliminaw it-zokkor dak diġà għamilna pasta ġgant il-qudiem. Il-ħobs. Il-ħobs huwa fil-familja tal-karboidrati,
minkejja li mhux ħelu, tajjeb minkejja li m'għandux zokkor miżjud miegħu, xorta huwa proċessat, xorta ma jagħmlilniex ġid, jekk nistgħu innaqsu il-ħobs, il-birer, l-ġejjen, id-deżerti, nkunu għamilna pasta ġgant u ta' ġgant sew. Tajjeb ħafna Mattejos, jina nishtiq nsaqsik imma dawn huwa domandi li n-nies jibatunna fuq il-paġna tagħna l nkun irrid naddihomlok jekk il-bambin irid minn Ottubru li ġej il-programm tagħna jkun live u bekk aħna nkunu nistgħu mbagħad in-nies iċemplu u jżaqsuk dak il-ħin għaliex in-nies tinteresshom id-dieta ta' u saħħithom ħafna jinteresshom in-nies. L-importanti l-azzjoni, ħantelfek tal-aħħar nixtieq nirringrazzja d-direttur li tella li nota x'qed jfakkarni. L-aħħar ħaġa u nixtieq nagħlaq biha di Silvio. Aħna meta ma jkunx hemm dawn li jgħidulhom cravings dil-leblieba, tipikament il-ġisem, il-moħħ mhux vera jgħidilna għandi l-ġuħ. Normalment tkun leblieba, meta inti tħossok qed tmut bil-ġuħ, għaj ma ġuħandi dik tipikament hija leblieba. Mela x'għandu jagħmel dak li jkun, speċjalment jekk qed isum taf il-ħin tas-saw, mhux għax importanti niċċara, mhux qed ngħid kull meta taħseb li wasal biex tiekol dejjem evita l-ikel billi tagħmel li ħansemmi issa, imma di ħansemmija għal dawk il-momenti tajtina kif jista' jkun reġa' qabadni l-ġuħ, jew jiena soltu ma jkollix ġuħ dal-ħin. Naħseb jekk ħanikol ħajkun żejjed. Mela x'ħadd tagħmel jekk taħseb li ħajkun żejjed? Għamel xi ħaġa oħra. Faċli pereżempju l-waqt li qed naraw il-programm tiegħek Silvio, aħna għax maħniex okkupati daqshekk tiġi dik il-leblieba dak in-nervi, ħammur naraxaw fil-friġġ, ħammur naraxaw fil-kabord. Mela jien appella hekk, jekk bħalissa qed tara l-programm u ġitek il-leblieba, mur għamel tazza ilma. Wara jekk hemm bżonn mur għamel tazza te biex tieħu gost tara l-programm u qed tagħmel xi ħaġa għax il-ġisem iħobb ikun okkupat. Forsi mur aksel dawk il-ħwejjeġ, forsi mur onxor, forsi jitfa' il-platti fid-dishwasher. Get busy. Għax normalment when you get busy, l-aptit dak li ħsibtu huwa ġuħ, ma fil-fatt huwa leblieba jimxi. Tajjeb ħafna, Mattejos nirringrazzjaw il-Mattejos, aħna jnant Mattejos ħanaddu bil-ewwel għal-kċina biex hemmhekk imbagħad nagħlqu x'kol kontraduzzjoni u qegħdin nitkellmu. Kċina importanti, Silvio. Imma aħna ma rejxux. Tifhem jiġifieri ħanaddu għal-kċina, nirringrazzjaw lil Mattejos, ibqgħu seguna repetizzjoni tal-programm nhar l-erba' fit-8 u kwarta filgħodu nhar is-sibt fis-7 u nofs ta' flaxija.